Israel, yarsin Tiek nomon Bil frua Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba Alla l-Missier, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' Sant'Antnejn ta' Padova. Nitolbu lil dan il-qaddis sabiex jagħti lilna wkoll li nkunu għorrif fil-ħwejjeġ tas-sema. Dan huwa qaddis li jgħix ħajja qasira ta' 42 sena, imma il-qdusija tiegħu għalkemm ma kellux jgħix ħafna, il-qdusija tiegħu kienet kbira. Ejjew nitolbuh lil dan il-qaddis biex jinterċedi għal familji tagħna quddiem Alla biex jarfu verament il-vera verità tal-ħajja tas-sema. U l-vera verità jfisser li nkunu tassew żguri, konvinti mill-ħwejjeġ li għal id-dinja bħalissa mhumiex jidhru. Imma kif jgħidilna San Pawl, bħalissa aħna naraw kollox f'mera imċajpra. Però meta mmurru minn hawn naraw il-verità kollha kif inhi tassew. Ejjew għalhekk ħutu narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Sejri nofru dan is-sagrifiċċju b'suffraġġju tal-irwieħ tal-membri tal-familja Galja. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġeli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulejja Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, intrid li l-poplu tiegħek ikollu f'Sant'Antnejn ta' Padova predikatur għaref u għajnuna kbira quddiemek fil-ħtiġijiet tiegħu. Għamel li ju jieqaf dejjem magħna u jibedna minn kull hemm ħalli nimxu sewwa skont it-tagħlim nisrani. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien Elija qal lis-Sultan Aħab: itla' kul u ixrob għaliex qiegħed jinstema' ħoss kbir ta' xita. Aħab tala jiekol u jixrob. U Elija tala fuq il-kuċċata tal-Karmel inxteħed fl-art u qiegħed wiċċu bejn il-kubtieħ u qal lill-qaddej tiegħu: itla' u ħares lejn in-naħa tal-baħar. Dak tala ħares u qal: ma hemm xejn. Qallu: erġa' mur 7 darbiet u l-qaddej tala 7 darbiet. Ma s-7 darba qabad jgħajjad: ara, hemm sħaba daqs keffa ta' id ta' raġel tiela mill-baħar. Qallu Elija: mur għajdlu lil Aħab arma l-karru u inżel qabel ma tilħqek ix-xita. Malli dan is-sema swiet, qam ir-riħ u bdiet nieżla xita kbira.
آهاب ركب وطلع لنجزرائيل، وويت المولي نزلت فوق ايليا، ودان هزم قدو ومار يجري يلحق للآهاب صفين يبدأ جزرائيل. الكلمة تالمولي: تفهير ليلك يستحق الله، تفهير ليلك يستحق الله. انت تزور الارض والسقية وتعنيها بالجيد تيك، الويت تعلى مملي بالماء، القمح تحهم هييتلهم. تفهير ليلك يستحق الله. اك انت تهيئة السق الرديت وتوتي التوب تحها بلرشيش ترتبها وتبركلها زريرة. تفهير ليلك يستحق الله. فورت السما بتيوبيتك، ترقاتك بالجيت يقطروا بالندى المرات الدزيرت، وبالفرح يتحزموا لوليت. تفهير ليلك يستحق الله. هاليلويا هاليلويا هاليلويا. نعطيكم كماندامنت جديد يايت المولاي، بحال ما حبيتكم ين اكو كل حبوا انتم للشورشين. هاليلويا هاليلويا. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna tas-smewiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari: la toqtolx. Mela jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jiena ngħidilkom li l-kundanna tistħoq ukoll lil min jinkorla għal ħoħ. Jekk imbagħad lil xi ħadd lil ħoħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu il-kundanna tas-Sanedriju. U jekk jgħidlu iblaħ, ikun ħaqqu in-nar tal-infern. Mela jekk tkun qiegħed ittella l-offerta tiegħek fuq l-altar u hemm tiftakar li huk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-altar u mur l-ewwel irranġa ma' huk u imbagħad ejja u tella l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qorti ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fis waqt li tkun għadek miegħu fit-triq, li ma jmurx jagħtik fidejn li mħallef fidejn l-assjes u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Din hija l-kelma tal-mulej. Ħuti eżies, għalkemm nafu li aħna dajfa u midimbin, ejjew nersqu bil-fiduċja lejn Alla missierna u fil-waqt li nafdaw biss fil-ħniena tiegħu nitolbuh u ngħidulu: o Alla tal-ħniena isma'na. Għall-Knisja biex bħal Ġesu telqa' l-midimbin u taħfrilhom bla kundizzjoni nitolbu: o Alla tal-ħniena isma'na. Għall-gvernijiet biex jagħmlu taxxi ġusti li jkunu frott ta' ħniena
l-emminu l-aktar batut fis-soċjetà nitolbu għal kull min jiġi ġudikat bħala midneb pubbliku biex jifhem li inti tħobbu u tridu jimxi warajk nitolbu għal il-komunità li nġbarna hawnhekk dalgħodu biex fija ħadd minna ma jħossu aħjar mill-oħrajn imma pjuttost jitlob magħhom u għalihom il-maħfra tad-dnubiet nitolbu. O missier, inti trid il-ħniena u mhux is-sagrifiċċju u tilqa' lill-midinbin madwar il-mejda tiegħek. Għamel li ħajjitna tinbidel bl-imħabba ta' ibnek bħalu tingħata bis-sinċerità għalik u għall-aħwa bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fi tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. L-qana mulej Alla tagħna li niedma quddiemek għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn inti. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej fit-tifkira ta' Sant'Antnin ta' Padova nofrulek fuq l-artal imqaddes id-doni tiegħek biex ikunu tal-akbar glorja għalik fil-ħniena tiegħek jaqlewlna il-kotra tal-grazzi tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfaw qlubna l-fuq niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna.
għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fil-festa ta' Sant'Antnin ta' Padova, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-tagħlim li jixandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġeli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda: Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, mbierek minn ġej fisem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħajl kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal: Ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Ngħidu flimkien: inħabbru il-mewt tiegħek Mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddiemek biex naqduk. Miċ-ċekontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fl-erwieħ tal-membri tal-familja Galja li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Sant'Antnin ta' Padova, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja
għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minoħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u laqda li inti trid fija li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem fl-imkien mad-dem. Kun jiswaw li jinna l-se nitqarbnu bijom għal-ħajja. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina. Ma tkunx il-kundanna tiegħek, iżda l-ħina tiegħek kun għalija l-ħarsin il-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf Alla. Dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejnien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu. Bis-saħħa ta' din it-qarbina imqazza, għamel o Alla li tista' kollox, li nimxu dejjem fuq l-eżempji ta' Sant'Antnin ta' Padova biex bla qiegħda nagħtuk ġieħ minn qalbna u ma nejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġid ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu, morru fil-paċi ta' Kristu. Regina, l-akbar femmija tu, dik l-imħabba nidbija, li zjed l-ola l-eqdeso. O Regina, il-mantijek fuq la dej,